Mejna kerta kulina u nilqakum għal-program iħor ta' Mafa Match Day Preview maħna n-naxxar Victorians. Program tal-lum għandi ġiex plejers oħra miegħi bħas-soltu lil Kajla Juice u lil Dwayne Kawki biex jiddiskutu l-logħba li għeddiet li kellna kontra tal-Oversity. Dina kienet logħba daqsxejn diffiċli, huma kienu l-leaders fil-kampjonat, aħna qegħdin naħa l-oħra, sfortunatament, però tajna qalbna u nużaw din il-logħba bħala eżempju għall-aħħar logħbiet li baqa' f'dan l-istaġun fil-First Division tal-Mafa. Isma' wax kellu xiedu. Mela, bħala logħba naħsibx kienet waħda mill-aħjar logħbiet li lagħbna, kellna għamilna xahar nofs, xahar kważi ma nagħbu xejn. Għal-għavar kan l-etni treni għaw, kena ħafna injuries, kena kat treni ma minnix loku laqqas. Kena ħafna players baqaw mweġġajn, kena ġiġ players r-ritorna għaw issa, formation bittinna ċertu players, jibin għasib jidun ħarsu l-ultima l-lok l-lok l-inis. Ġeja l-OB f-soħra, nħorġu zib saħħitna mill-li ħriġna maħma l-Versity, unnaraw. L-logħba li għaddit kienet diffiċli, kontra leaders, kienu tajbin ħafna, kienna xi players nieqsin, u provajna nagħmlu li nistgħu, il-forsi nġibu xi ħaġa, imma kienu tajbin ħafna. Kont ġej minn suspension jiena, konna nieqsin daqsxejn mill-logħob il-players kollha ta' iktar minn xahar, u bil-formation u il-players li ħriġna kienet jifsa daqsxejn biex nġibu. Il-rizultat aħjar. Għal-logħba li jmiss, nisperaw li nġibu punti, għax kull madna punt wieħed biss, u nixtiequ għall-inqas nispiċċaw il-lig rebħa. Għallum, nispira li għattu għost, tarawna. Il-programmi taħna jibbo sejrin salħat l-istagġun. Nistindukom biex teqfaw maħna għalix xie uħut mil-ġemat liġejjien għajkunu differenti minn dawn il-programmi li jattaraw għalissa dan l-istagġun tal-Mafa. Għajkunna programmi ieħor għalma kienna fil-istagġun li għadda tal-quiz liġejjien tal-wad. U nistindukom biex teqfaw seguna għax nistennew li jkunu li ħajkun aqwa minn għadha għal. Jien ikun magħkom wara l-logħba li jmiss, l-logħba kontra Marsa St. Michaels, għal-programm ieħor ta' naxxar Victorians Mafa Match Day Preview. Narakom!